F'25 sena l-MKAS kiber minn madwar 1000 student għall-istituzzjoni l-lum tħaddam fija mal-10,000 student. Waqt it-tnedija tal-programm ta' attivitajiet kommemorativi, il-prinċipalu kap eżekuttiv Stephen Vella qal li dan it-tkabbir sar ukoll permezz ta' kollaborazzjonijiet mal-industrija u żvilupp ta' korsijiet speċjalizzati. Bdejna b'1000 student, illum għandna 10,000 student kieku tot l-studenti dawk li huma full-time u anka part-time. Minnhom għandna 1400 student barrani, 9 nazzjonalità differenti. Is-Sur Vella qal li l-kulleġġ taħares ukoll pjan strateġiku sal-2030 bilan li jkompli saħħa l-ħiliet u t-taħriġ fuq isma differenti. Fil-kampus tal-MKAS tiltqajna ma' Aiden Burġ li qed jitħarriġ f'livell ta' baċellerat fid-disin grafiku u wkoll parti minn tim ta' studenti li ħassem fil-produzzjoni ta' grafika kommemorativa għal-25 anniversarju. Ikonna ħafna opportunitajiet bħala skola li bħal dita 25th anniversary li stajna nesprimu ruħna u nuru it-talent tagħna u l-arti tagħna wkoll. Il-President tal-Bord tal-Gvernaturi Horis Lawdi qal li gradwati tal-MKAS illum jaħdmu f'bosta oqsma tal-ekonomija Maltija. Għal b'kursijiet speċjalizzati, l-MKAS qed tipprovdu wkoll ħarsien ta' snajja Maltin, ix-xogħol bl-idejn, ix-xogħol tekniku, il-bini, it-tiswija u l-idejat innovattivi. Baċċen fuq l-edukazzjoni prattika u inklusiva, mhux biss bit-teoriji, iżda b'riżultati reali li jsarfu valur miżjud lill-komunità u lill-industrija.